10,000 metru kwadru swar ġew restawrati fi proġett b'xogħlijiet estensivi fuq il-bastjun ta' Santa Lina fil-fortifikazzjonijiet ta' Santa Margherita f'Bormla. Id-Dipartiment tar-Restawr u l-Preservazzjoni kien responsabbli mill-ħidma ta' restawr li saret biex tiġi salvagwardjata din il-parti importanti tal-wirt tanġibli Malti. L-investiment hawn kien ta' madwar €1,700,000. Ir-restawr ikkonsista fit-tindif ta' ġebel fejn ġiet preservata l-patina oriġinali kull fejn kien possibbli, it-tneħħija ta' tikħil li kien sar bis-siment u t-tisħieħu l-mili tal-fili. Partijiet mill-ħitan tal-fost li sofrew ħsarat kellhom jinbnew mill-ġdid u ntuża l-ġebel oriġinali fejn kien vijabbli. Il-qsim fil-fost li kien ġim qatta fil-blat issaħħaħ b'teknika tarbit bistadz magħmula apposta. Il-Ministru għall-Kultura u imbonniċi għalli b'dan l-investiment qed ikunu salvati l-istrutturi ta' valur storiku u jkun assigurat li dawn jibqgħu parti ħajja mill-identità Maltija. Irridu ngħidu wkoll li fil-gwerra ħafna partijiet mill-iswar tal-Kottonera sofrew danni li qatt ma ġew irranġati. Waħda din għaddejjin bi-proċess biex kull parti ta' dawn is-swar, inkluż il-linji ta' Santa Margherita, jingħataw il-glorja lura li kellha. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli sostniet li dan il-proġett kien ilu mixtieq, speċjalment mir-residenti tal-Kottonera. Dan huwa investiment importanti ħafna fil-wirt kulturali Malti imma wkoll fil-komunitajiet tagħna għaliex dan ir-restawr se jagħti ħajja lil din iż-żona u grazzi għal ħidma konġunta bejn il-Kunsill Lokali ta' Bormla, Fondazzjoni Kottonera u l-Ministeri qegħdin verament nagħtu ħajja lil wirt kulturali tagħna dak kollu li ħallew mis-sirietna. Iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Kottonera ġew Mizzi qal li l-Kottonera hija teżor kbir, rikonoxxut ukoll min-nies li jgħixu fiha u iktar minn hekk sparixxa t-timbru li kellha. Il-ħitan tal-fortifikazzjoni ta' Santa Lina tfasslu imbnew fis-sekli 17 u 18. Kien hemm żoni fejn il-ġebel iddeterjoraw kellu bżonn jinbidel biex ma sirx aktar ħsara. Il-proġett qassam f'sezzjonijiet li jkopru 460 metru ta' fortifikazzjonijiet u 340 metru ta' ħitan tal-foss.